تحتي قبل على اليوم. Merħba, sinjuri, dan huwa Shooter, il-programm illi u twil biżejjed daqs kemm meta tiftaħ il-vit biex timla l-banju. 5 minuti kollox. Jekk taraw xi ħaġa interessanti hawnhekk jew inkella hawnhekk sewwa. Issa, beda diħel is-sajf u tinduna għaliex meta mmur nimxi u hekk il-ħadd tibda tara xi tnejn emmulaw jixxemxu jiena ta' raġel li nħarsilhom. Sa' kemm ma nkunx mal-mara hemmhekk minn tnejn kapaċi nibda nara 4 bid-daqqa lit-tin. Imma insomma mhux dak il-punt huwa li ddieħel is-sajf u tibda tistaqsi d-domanda. Din is-sena għamlet biżżejjed xita u kemm suppost tagħmel xita biex tkun biżżejjed għal pajjiżna. U aħna ta' Shooter nistaqsu. Taħsbu li qed tagħmel biżżejjed xita? Lew. Le, ma nafx qed tistaqsik. Għal xismu għannis tal-bdiewa u hekk. Għadu mhux biżżejjed. Ma naħsibx tal għamlet biżżejjed. Ma taħsibx għamlet biżżejjed, għamletna iktar mis-sena l-oħra. Aktar mis-sena l-oħra hekk huwa. Hekk ħoss. Mhux hekk? Din. Għamlet biżżejjed xita din is-sena. Il-medja annwali tax-xita fil-Gżejjer Maltin hija ta' madwar 550 mm, iżda is-sena li għaddiet għamlet biss 220 mm. Tajb ukoll ngħidu li d-disa minn dawn l-aħħar 10 snin kienet dejjem taħt il-medja. Ġifieri dis-sena qegħdin naqra ħjar dis-sena qegħdin fiha mhux hekk mis-sena l-oħra. Fadlilna sa Awwissu nisperaw li tagħmel iktar xita. Huwa tajb ħafna meta tagħmel kif qed ngħidu ħafna xita, imma iktar kemm tkun mifruxa fuq perjodi itwal dejjem aħjar. Sintendi ma tagħmilx biżżejjed xita fi Gżejjer Maltin biex inkunu nistgħu niddependu biss fuqha. U ħabba f'hekk nużaw id-desalinizzazzjoni u riutilizzazzjoni tal-ilma li din tiggarantixxi l-provvista tal-ilma ta' Gżejjer Maltin. L-azzjonijiet żgħar sempliċement ta' kuljum li nistgħu nagħmlu anke sempliċement nagħlqu l-vit ma ħallux lil maddej jagħmel differenza kbira. Tajb ukoll ngħidu għall-użu tal-bjar fid-djar li hemm skemi stabilixxiti mir-rews fejn huma jgħinu l-individwu biex isewwi l-istrutturi tagħhom. L-Aġenzija tal-Enerġija u tal-Ilma toffri servizzi b'xejn permezz ta' house visits. Uffiċjalment tal-Aġenzija jiġi jagħmel house visit lill-individwi u jagħti modi kif tistgħu naqsu mill-konsum tal-ilma u l-enerġija. Dan is-servizz huwa b'xejn u jista' jsir mis-sit tagħna tal-ewa. U issa tafu, ġifieri jekk tafu tagħmlu dik iż-żifna biex tinżel ix-xita għamluha jew inkella iktar faċli ibżgħu ftit għall-ilma. Naraw x'rajna din il-ġimgħa? Rajna x'rajna din il-ġimgħa? Aj, ma xi spejjeż għandi madu. U da mhux kulħadd jiġi xahar ħażin. U jien decade għandi ħażin, ma nistax nuħurruh. Imma ħażin hux, taf fiex qed tonfoqhom? Ejja, bżonnijiet, Ikel, xorb nimmaġina hu. Le, bżonnijiet tagħna n-nisa, eżempju blow dries, mażaġis, make-up, nagħmel dwiefer għajlex jisara. Wasal ta' dwiefer issa. U ma dak mhux bżonn. Inti jaqgħu għandek xi waħda mqanfda jew bżonn jiġi mela. Hekk jgħidilha, ejja x'rajt. Jien xejn ma rajti, imma din naħseb razzju wieħed kbir għax kif tella l-ħuta ta' kemm għajtet ejja ħanarawha. U meta tmorru l-airport m'hemmx bżonn tipprintjaw il-pass. Ovvjament tifrankaw naqra siġar u affarijiet hekk. U jekk tipprintjawhom kbar bħal ta' da, arawh. Dawk rajt san ħid il-ġimgħa, issa ħanħallik ħankompli ma noċ. Ma noċ ġifieri. Ma noċ ġifieri, tant ma jkollokx, li ma jkollokx tot. So, ma noċ. Ciao. U sinjuri dak kien Shooter, jekk taraw xi ħaġa interessanti jibatunna fuq dan l-email address jew nkella hemm il-WhatsApp ukoll u anke jekk tiżuna niġu x'imkien jew nistħarġu xi ħaġa ibatunna hemmhekk. Għandna niltaqgħu waħda fl-istess ħin fuq waħda.